Il-mara tal-eks Ministru Laburista Clayton Bartolo, Amanda Muscat, qed tiġi suspettata li rċevit mal-50,000 f'kickbacks minn dil tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu illi taqa' taħt l-istess Bartolo. Dan ġie żvelat mill-Journal Times of Malta u hija raġuni għalfejn Bartolo spiċċa minn Ministru u mill-Labor. Times of Malta rrapportaw illi wara investigazzjoni mwettqa mill-Pulizija tal-FIAU kollox qed jindika li Muscat irċevit 50,000 euro maqsumin fuq perjodu ta' 6 xhur minn kumpanija privata marbuta mal-MTA. Rapporti indikaw li minn investigazzjonijiet imwettqa mill-FIAU Amanda Muscat irċevit pagamenti minn għand kumpanija ta' ċiklist Taljan Valerio Anioli lura fl-2023. ċiklist li għandu rabtiet mal-Partit Laburista tant li fl-2018 kien iltaqa' ma' Joseph Muscat u sallum il-ġurnata għandu ritratt ta' Kastilja fuq il-profil tiegħu ta' Facebook. Il-Times spjegat kif Anioli kien ġie impjegat mill-MTA lura fl-2021 biex jippromuovi cycling tourism bil-kuntratt ikun niformalizzat is-sena li għaddiet. Amanda Muscat bdiet taħdem mal-kumpanija ta' Anioli 18-il xahar wara illi l-impjeg tagħha mal-Ministeru waqaf. Jidher ukoll li baqgħet taħdem maċ-ċiklist sa Diċembru tal-istess sena. U dan kollu jidher illi wassal sabiex l-investigaturi jkollhom suspett serju ta' tixħim u kickbacks minn kuntratt tal-MTA. Intant, aktar kmieni il-Prim Ministru Robert Abela ma rridx jgħid lill-ġurnalisti x'kien dan l-iskandlu illi wassal sabiex Clayton Bartolo jingħata daqqa l barra mill-Partit Laburista. Bil-pressjoni fuq il-membri tal-Kabinett tinħass evidenti. Ministru għalfejn tkeċċa Clayton Bartolo? Il-Prim Ministru qed nifhem li ta' kummenti dal-għodu lill-medja qabel bdejna l-Kabinett m'għandi l-ebda kummenti iktar xi nżid ma' dak. Taħseb li l-pożizzjoni tal-Ministru Clint Camilleri għadha tenibbli? Nerġa' ngħidlek il-Prim Ministru dal-għodu ta' kummenti qabel bdejna l-Kabinett m'għandi l-ebda kumment xi nżid mal-kummenti. Ma taf għalfejn tkeċċa Clayton Bartolo. Il-poplu jrid ikun jaf. Nerġa' ngħidlek m'għandi l-ebda kumment xi nżid. Ma taħsibx imma laħaqu l-poplu jkun jaf. Nerġa' ngħidlek m'għandi l-ebda kumment xi nżid ma' dak li għedt. Prim Ministru kien ċar ħafna diġà Tantx kien ċar, ma nafux għalfejn tkeċċa tu bifer. Ministru kien ċar. Nafu għalfejn tkeċċa Clayton Bartolo. Prim Ministru kien ċar ħafna dal-għodu ndirizza l-medja. Keċċew ir-reżen jibdew minn. Sietu l-medja u jiena m'għandi xejn żid ma' dak li qal il-Prim Ministru. Taħseb li il-Ministru Clint Camilleri għandu jirreżenja? Le ma naħsibx. M'għandix kummenti. M'għandekx kummenti? Il-Prim Ministru diġà dal-kummenti tiegħu. M'għandix aktar xi nżid kummenti ma li saru. Dak li timilu kienet jaqbis għalih. Il-Ministru jaf x'inhu jagħmel qed jmexxi l-pajjiżna kif mexxa dejjem, anke żmien il-pandemija. Pandemija x'għandha x'taqsam, Onorevoli Reva. M'għandi xejn nżid iktar mill qal. Taf x'inhu ma tafx għalfejn tkeċċa. Il-fatt jibqa' illi il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela jidher illi qed jitlef il-kontroll totali tan-nies tiegħu b'kabinett mifni bi skandli, ħabi u segreti.